Quddiem mistoqsijiet tal-ġurnalisti barra l-Berġa ta' Kastilja, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li l-messaġġ li għadda l-kap tal-Partit Nazzjonalista juri b'mod ċar li għall-oppożizzjoni it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet ifisser li daħluhom u jużawhom għall-lob partiġan. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-kap tal-oppożizzjoni ma jebnu ħadd wara li Bernard Grech rid ipinġi storja li Dr. Abela instigat tfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru Dr. Joseph Muscat biex jumiljaħ. Sambat jekk inti se temmel lil kap tal-oppożizzjoni f'dak li qal il-bieraħ li jien instigajt xi search fuq Joseph Muscat biex numiljaħ. Imbagħad dik hija kwistjoni oħra. Għalhekk il-kap tal-oppożizzjoni ma jemnu ħadd. Il-Prim Ministru tenna l-fiduċa fl-istituzzjonijiet iżda saħaq li bħala kap tal-Gvern huwa fid-dover tiegħu li jitkellem fejn iħoss li hemm nuqqas ta' proporzjonalità bejn ir-riċerka għall-verità u l-mezzi użati. Saħaq li hawn qed jirreferi dwar l-Maġistrat Inkwirenti Gabriella Vella kellha taħta fil-mobiles taw lid Dr. Muscat. Il-Prim Ministru saħaq li l-messaġġ konsistenti ta' dan il-Gvern dejjem kien li ħadd huwa l fuq mill-liġi u kulħadd irid jiġi trattat l-istess u ħadd m'għandu jiġi trattat b'mod iżjed rigorus għax xi darba kien jokkupa kariga. Il-messaġġ konsistenti ta' dan il-Gvern f'dan l-aħħar sentejn kien li ħadd ma huwa il fuq mill-liġi. Imma mbagħad huwa kif ġa weġibt lil Tim, kulħadd huwa ugwali quddiem il-liġi u ħadd ma jista' jiġi trattat b'mod iktar rigorus għaliex xi darba kellu kariga jew oħra. Kulħadd huwa gwali, naqbel miegħek kompletament. Kulħadd irid jiġi trattat bl-istess mod quddiem il-liġi. Dr. Abela rrimarka li Joseph Muscat għandu dritt jiddefendi l-pożizzjoni tiegħu. Mistoqsi kien xjaf minn qabel bit-tfittxija fid-dar tal-eks Prim Ministru, Dr. Robert Abela wieġeb b'mod skjett li jkun aħjar li din il-mistoqsija jweġibha d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li b'dak li kiteb fuq il-midja soċjali l-ħadd der ċar li kien jaf se jiġri anke jekk ma kellux dritt ikun jaf minħabba li lanqas jokkupa kariga kostituzzjonali. When did you find out about the plan search? Ifhem naħseb dik id-domanda ħer saqsija għal Jason Azzopardi għaliex illum nifhmu ċar dak illi kiteb pubblikament nhar il-Ħadd fejn ma ddejjaq xejn juri li kien jaf b'dak li kien ser iseħħ mhux biss li m'għandu ebda kariga kostituzzjonali li tippermettilu li jkun jaf, imma ma ddejjaq xejn illi fuq is-social media jikteb illi kien llum il-bieraħ ħansi fimnieh tajjeb dak illi rid jgħid. Il-Prim Ministru wieġeb ukoll għan-nuqqas ta' preżenza tiegħu fid-Dubai Expo u qal li din m'għandix taqsam brabta mal-iżviluppi li kien mistoqsi dwarhom u spjega kif huwa kien fi Strasburgu isellem il-memorja ta' David Sassoli li miet il-ġimgħa li għaddiet wara li kien President tal-Parlament Ewropew. Il-Prim Ministru saħaq ukoll li fil-ħidma tagħhom l-istituzzjonijiet għandhom iħarsu lejn prinċipju ewlieni biss ir-rett amministrazzjoni tal-ġustizzja u li ma jħallu lil ħadd jużhom għal għan ieħor. Meta qed nitkellmu dwar istituzzjonijiet maħniex qed nitkellmu dwar il-Maġistratura Inkwirenti biss qed nitkellmu dwar l-FIU, qed nitkellmu dwar il-Pulizija, qed nitkellmu dwar l-Armata, l-istituzzjonijiet b'mod ġenerali. U għalhekk l-importanza illi fil-ħidma tagħhom l-istituzzjonijiet tagħna jħarsu lejn prinċipju ewlieni biss, ir-retta amministrazzjoni tal-ġustizzja u li ma jħallu lil ħadd jużhom għal ebda għan ieħor. Ir-reazzjoni li kien hemm il-bieraħ minn diversi kwartieri assoċjati mal-Partit Nazzjonalista u mill-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu juri b'mod mill-aktar ċar illi għall-Partit Nazzjonalista t-tisħiħ tal-istituzzjonijiet ifisser li jdaħħlu lill-istituzzjonijiet fil-logħba partiġjana u jużaw l-istituzzjonijiet għall-logħba partiġjana tagħhom.